Il-Gvern irċieva 6 offerti mingħand konsorzji magħmula minn kuntratturi Maltin u barranin, interessati li jidħlu għal proġett tal-bini ta' żewġ mini ġodda taħt ir-roundabout ta' Santa Luċija. Il-proġett għandu lan li jikkumplementa l-proġett tal-Junction tal-Marsa li ser ikun qed jindirizza waħda mill-aktar żoni traffikużi fin-nofsinhar ta' Malta. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Infrastruttura qal li l-valur medju tas-6 offerti ilaħħaq kważi l-20 miljun euro, bl-irħas waħda tkun ta' 13.5 miljun euro u l-ogħla waħda tkun ta' kważi 35 miljun euro. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch qal li l-proċess tal-għażla tal-aħjar offerta ser jibda minnu fih sabiex din is-sena stess jibda jitwettaq dan il-proġett. Żied jgħid li permezz dan l-investiment, il-Gvern ser ikompli jtaffi d-diffikultajiet fl-ivvjaġġar minnu lejn in-nofsinhar ta' Malta, speċjalment għal dawk li ta' kuljum jużaw it-triq tal-Barrani, filwaqt li ser itejjeb l-aċċess għal residenti ta' Santa Luċija ħal Tarxin u Raħal Ġdid. Il-proġett beda jitfassal fl-aħħar xhur tas-sena li għaddiet permezz ta' disin ġdid tar-roundabout ewlenija sabiex issir aktar sigura għar-residenti tal-lokalitajiet madwarha li jużawha sabiex jidħlu u joħorġu minn djarhom ta' kuljum. Fl-istess waqt taħt ir-roundabout ser jibnew żewġ mini ta' madwar 100 metru biex meta s-sewwieqa jgħaddu minn vjal Santa Luċija lejn it-triq tal-Barran jew bil-kontra ma jkunx hemm għalfejn jieqfu fir-roundabout iżda l-karozzi jibqgħu għaddejjin dritt mingħajr waqfin. Il-Ministru Borch qal li l-Gvern qed ikompli jaħdem biex iwettaq il-pjan għall-infrastruttura ta' kwalità ogħla li taqdi l-ħtiġijiet tal-lum u tal-futur, biżjed sigurtà, aktar effiċjenza u aktar sostenibilità.